draw il-ktib ta' Ġoswe x'fiehu ma fihx. Fil-qosor ħafna il-ktib ta' Ġoswe u bħala toma ċkejkna ħanaqraw mill-aħħar kapitlu tiegħu id-diskors, parti mid-diskors ta' Ġoswe, il-suċċessur ta' Musa, illi rrakkonta quddiem il-poplu ta' Iżrael il-ġrajja tagħhom minn żmien Abraham, meta niżlu fl-Eġittu Alla fdihom mill-jasar u issa wassalhom fl-art imwieda. Nkomplu naqraw minn vers 14. Issa għalhekk ibżgħu mill-mulej u għaqdu lilu bis-sinċerità u l-fedeltà. Warbu l-allat li missirijietkom dewhom in-naħa l-oħra tax-xmara u fl-Eġittu. Waqdu lill-mulej. U jekk jidrilkom li huwa ħażin taqdu l-mulej, għażlu intom illum lil min tridu taqdu. L-allat li dew missirijietkom in-naħa l-oħra tax-xmara jew l-allat tal-amurin li intom qegħdin fartom. Iżda ngħid għalija u għal dari aħna se naqdu lill-mulej. U l-poplu wieġeb u qal barra minna li nitilqu l-mulej biex naqdu allat oħra. Għax il-mulej alla tagħna u li talla lilna u lill-missirijietna mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar u li għamel quddiem għajnejna dawk l-eliem il-kbar u ħarisna matul it-triq kollha li imxejna fija u fost il-ġnus kollha li għaddejna minn nofshom. U l-mulej keċċa minn quddiemna l-ġnus kollha u l-amurin li kienu jagħmru fl-art għalhekk aħna wkoll rridu naqdu lill-mulej għax huwa Alla tagħna. U Ġoswe qal lill-poplu: intom ma tkunux tifilħu taqdu l-mulej għax hu Alla qaddis u Alla għajjur. Ma jaħfilkomx l-ħtijietkom u lanqas dnubietkom. Jekk intom titilqu lill-mulej u taqdu allat barranin u idur għalikom u jaħqarkom u jitemkom wara li jkun qabilkom il-ġid. U l-poplu qal l-Ġoswe: le, lill-mulej rridu naqdu. U Ġoswe qal lill-poplu: xut intom għalikom infuskom li intom għażiltu għalikom il-mulej biex taqduh. U ma qalu: xut aħna. Issa għalhekk warbu l-allat barranin li hemm f'nofskom u dawru qalbkom lejn il-mulej li hu Alla ta' Iżrael. U l-poplu qal lil Ġoswe: lill-mulej Alla tagħna naqdu u kliemu nisimgħu. Hekk Ġoswe għamel patt mal-poplu dakinhar u tom statuti u ordinanzi f'Sikem. Din kelma tal-mulej. Għalfejn aħna il-mifdijin tas-sit nsibu pjaċir u għaxqa fl-iskrittura mqazza. Ejn kollu ndurru lejha il għaliex hija l-maxtura li fiha jinsab Ġesu. Jekk iridu nsiru nafu l-Ġesu, nsiru nafu permezz tal-iskrittura. Bħalma tersaq l-benniena għax taf li hemmhekk ħassib it-tarbija tagħha. Hekk ukoll aħna nersu l-iskrittura għax nafu li hemmhekk Kristu is-Salvatur tagħna huwa rivelat għalina. Anke f'dan il-kodba tal-Patt il-Qadim Kristu huwa prefigurat, huwa imħabbar minn qabel permezz ta' din il-ġrajja. Il-tip ta' Ġoswe partikolarment jirrakkonta x'ġara mill-poplu Ludi tul 25 l-aktar 30 sena mindu Ġoswe inħatar suċċessur wara li miet Mose. Tafu Mose li kien mibgħut l-Eġittu biex jeħles il-poplu Iżraelita mill-jasar u ħarriġhom fit-deżert Alla tom l-10 kmandamenti, per għalilhom biex jitlu fl-art beżaw u ma rridux jobdu lill-mulej. Il-mulej għallhom mela ħajkolkom tqattaw 40 sena idduru fil-vojt fid-deżert sakemm intom tmutu mbagħad ulwietkom jitluna. U issa dan huwa l-ġenerazzjoni ġdida u Mose u Ġoswe huwa maħtur il-mexxej tagħhom. Għatikom l-istorja fil-qosor ħafna ta' dan il-ktieb għal min forsi qatt ma qrah. Mela nibdew billi Alla jaħtar il-Ġoswe bħala suċċessur ta' Mose kif għadna u jinkoraġġih biex ikun qawwi u qalbieni. Ovvjament kellu dil-biċċa xogħol issa li ħajdaħħal il-poplu Iżraelita fil-Kanan. Ġoswe
jipprepara lill-Iżrael biex jaqsmu l-Ġordan mela kienu fuq in-naħa tal-Lvant tax-xmara u rridu jaqsmu x-xmara biex imbagħad jitlu l-art ta' Iżrael. Ġoswe bħala preparazzjoni jibgħat żewġ spiji lejn Ġeriko li kienet belt fortifikata u kbira. Hemmhekk Rahab li kienet prostituta taħbihom għaliex taraf illi Alla ta' Iżrael huwa Alla l-veru. U allura ipproteġietom meta marru s-soldati biex jippruvaw jarrestawhom, tellathom fuq il-bejt, ħbietom taħt il-kittien, speċi ta' tiben, u l-soldati battithom lejn triq oħra. Imbagħad Iżrael jaqsam il-Ġordan illi mirakolosament meta waslu biex jaqsmuh l-ilmijiet tal-Ġordan waqfu. U allura bħalma ġara fi żmien Mosè infetħed l-art biex il-poplu ikun jista' jaqsam. Alla juri il-preżenza u s-seta tiegħu. Bat in-nies hekk kif qasmu kollha kemm huma, Ġesu qalilhom biex kull tribù iġib ġebla mill-Ġordan biex jagħmlu monument ħalli bih jiftakru dwar dan il-ħelsien meravigljuż talla. Ħalli anke l-ġenerazzjonijiet futuri meta jaraw dan il-monument ta' 12 ġebla jgħidu da xi fisser. Kwi se jgħidulhom li Alla daħħalna fl-art li hu qiegħed il-missirietna. Imbagħad din il-ġenerazzjoni l-ġdida l-irġiel ikunu ċirkonċiżi u jiċċelebraw lejt. Żewġ affarijiet li meta kienu fid-deżert ma għamluhomx. Traskurawhom, imma issa għandna qisu tiġdid tajjeb u Ġoswe mbagħad jiltaqa' mal-kmandant tal-armata tal-Molej. Meta kien qiegħed waħdu jara dar raġel u marfu qallu inti magħna jew kontrina. Ma dak kien li bent Alla li qallu huwa jien il-kmandant. Aktarx milli int. Skont l-istruzzjoni ta' Alla, il-Lut imbagħad jimmarċjaw madwar Ġeriko din il-belt fortifikata darba kuljum għal 6 ijiem. Ma' s-seba' jum idoqqu trumbetti s-swar jaqgħu il-barra u jieħdu il-belt. U għalilhom tmissu xejn mill-belt għaliex dik il-belt hija dedikata għalija. Rahab u l-familja tagħha ikunu meħlusa. Però mbagħad meta Iżrael mar biex attakka belt ħafna iċken minn Ġeriko għajji jitħarbtu qudiemhom il għaliex ġie skopert li kien hemm id-diżubbidjenza. Kien hemm Akan raġel illi seraq mantell u virga tad-deb u xi affarijiet oħra ħbihom fil-kamp tiegħu u meta nkixef u l-familja tiegħu kienu meqruda. Imbagħad Iżrael jirbaħ lil dil-belt għajji bambuskata ġifieri parti mill-armata ta' Iżrael ta' paseħa jattakkawha, kien hemm parti mill-armata oħra moħbija xi ħarġuhom mill-belt imbagħad attakkawa. Imbagħad Ġoswe iġeddet il-patt billi jaqra l-liġi lin-nies. Mbagħad hemm l-istorja tal-Gibjoniti, dawn in-nies li kienu jafu kienu jgħixu f'dak il-pajjiż u kienu jafu li dawn ħajġu meqruda. U allura l-abwa ta' Parsi ġej minn art il-bot u għallulhom nixtiequ nagħmlu trattat ta' sliem magħkom. U daħqu bihom u kellhom x'insaru jafu li dawk huma parti mill-art imwiegħda kellhom jaċċettawhom xorta waħda. La darba kienu tagħhom il-wiegħda tagħhom. Imbagħad Ġoswe jmexxi lill-Iżrael għar-rebħa kontra 5 slaten Amoriti li naqdu flimkien biex jippruvaw jelbu lill-Iżrael. Ġoswe rebħilhom u rebħilhom ovvjament bl-intervent Alla il għaliex dakinhar ġara miraklu stupend li ma nifhmuhx. Ix-xemx baqgħet mingħajr ma niżlet għal 24 siegħa. Astronomikament ma nistax nispjegawha din, imma tidher li litteralment ix-xemx baqgħet flok ġurnata normali baqgħet jumejn titti. Sakemm Iżrael eret lil dawn l-edewwa talla. Ġoswe mbagħad jieleb koalizzjoni ta' slatem mit-tramuntana u hekk itemm il-konkwista ġifieri jirbaħ l-art ta' Iżrael
tal-Kanan. Imbagħad għandna minn kapitlu 12 il-qudiem għandna lista ta' slaten u territorji, mijiet ta' ismijiet, ta' postijiet, ta' slaten, ta' tribujiet, tajjeb li taqrom hija rekordju kif Alla wettaq il-weda tiegħu. Imbagħad Alla jordna lil Ġoswe biex jaqsam l-art li baqa' fost it-tribujiet. Ġifieri kellhom din l-art ta' Iżrael, art ta' Walija, kellhom jaqsmuha bejniethom 12 tribu. Tajjeb. U minħabba l-fedeltà tiegħu Kaleb li kien mill-ispiji li kien bagħat Mosè u Ġoswe huma biss qalu li din l-art hija art tajba Alla ħajjetielna. Ejjew mmorru noħduha. Tifhem? U l-oħrajn kienu xewxu lill-poplu. Kaleb allura jirċievi lil Hebron belt bħala wirt għalih, premju għal fidi tiegħu biex ngħidu hekk, imbagħad jingħataw dettalji dwar il-frontieri u bliet assenjati lit-tribu ta' Ġuda, ta' Efraim, ta' Manasse. Ġoswe jkompli jisu jibattim biex jimmappja l-art ħalli mbagħad tkun distribwita fost il-tribujiet l-oħra. Simeon, Zebulun, Issakar, Asher, Naftali, Dan, kollu għarrekordjat b'ħafna dettall fil-ktieb kollu. Imbagħad ċerti bliet huma allokati għal-Leviti, il-Leviti li kienu għaddejja Alla minnhom kienu moħudin qassisin ma kellhomx bliet tagħhom jew territorju tagħhom, ma kienu jgħixu fost in-nies. Tajjeb, u allura dawna kellhom bliet allokati għalihom u wkoll ħasbu biex jagħmlu 6 bliet biex min ikun qatel mingħajr intenzjoni ħażina, dik bl-Ingliż ngħidulha manslaughter, mhux murder, manslaughter. Ikun jista' imur f'waħda minn dal-bliet hemmhekk ikun protett sakemm il-każ tiegħu jinstema'. Tajjeb? Il-tribujiet tal-Lvant imbagħad għandkom kunu tafu li żewġ tribujiet u nofs ippreferew li joqogħdu in-naħa tal-Lvant tax-xmara mingħajr ma jaqsmu x-xmara. U Mosè qalilhom tajjeb, għalhom imma meta ħatitlu l-art għejnu lil ħudkom biex jieħdu l-art. Imbagħad tkun tistgħu tmorru lura lejn artkom għax kienet art tajba għall-imrieħel tagħhom. Dawn it-tribujiet jibnu artal mal-Ġordan, però xi li sur jafu l-lut l-oħra jaħsbu li dana ħajbdew xi reliġjon għalihom u jaħduha kontrihom u għallulhom le, għallulhom aħna biex b'dan il-monument, b'dan l-artal qegħdin nuru li aħna ħaġa waħda magħkom. Allura kien hemm din il-misunderstanding illi solvewa b'wiċċ il-ġid. Imbagħad fix-xuħitu Ġoswe iħeġġeġ l-Iżrael biex jibqa' fidil lejn Alla u jissieħu wkoll kontra l-idolatrija u l-konsegwenzi tad-diżubbidjenza. Da ftakar li daħlu fart li kienet imdewda, kienet impestata bl-idolatrija ta' dawn in-nies pagani. Imbagħad fl-aħħar kapitlu il-patt huwa imġeddet f'Xekem belt u Ġoswe jirrakkonta il-fedeltà ta' Alla illi waslithom biex finalment ħadu l-art li huma illi Alla kien weda oriġinarjament l-Abram, Isaac u Ġakob. U allura dik hija il-ġrajja Ġoswe imut ukoll Eliezer il-qassis il-kbir u il-ktieb jispiċċa hekk. Issa, dik hija l-istorja x'temi jew x'inhu l-punti ewlenin ta' dan il-ktieb. L-aktar li tibrilla fil-ktieb kollu huwa il-fedeltà ta' Alla. Alla jekk wieħed xi ħaġa jista' idum ma jwettaqha imma ċertament se jwettaqha. Alla wieħed l-art l-Abram, Abram laħaq miet u warah ħafna ġenerazzjonijiet oħra, però finalment Alla tom l-art u iva eventwalment Alla għad jagħti l-art l-Abram ukoll. Għaliex in-nies li jafdaw f'Alla u fil-weda tiegħu Alla ċertament se jagħmilhom werrieta tiegħu għall-eternità. Din hija tema ewlenija li kull ma iwiet Alla lill-patriarki li jagħtihom l-art ta' Kanan
Tajjeb, lilhom id-discendenti tagħhom dik il-weda issa narawha isseħħ quddiem għajnejna. Fl-Esodu kapitlu 6 meta Alla kellem il-Mosè biex jibgħatu l-Eġittu qallu jiena qatt indaħħalhom fl-art. Li jiena ħlift li nagħtiha l-Abraham lil Iżak u l-Ġakob u nagħtilhom bwirt jiena il-mulej. Alla qiegħed prattikament qed jaħlef illi iva dik l-art jien qatt nagħtilhom. Issa ħallija illi kellhom imbagħad għadtaw 400 sena skjavi fl-Eġittu, imma naraw ċertament kif il-weda ta' Alla ma taqax mal-art. F'kapitlu 21 naqraw u hekk il-mulej ta' lill-Iżrael l-art kollha li kien ħallef il-missiriethom li jagħtihom. Ħaduha u għadu fiha. U l-mulej tom is-serħan minn kullum kien. Kollox bħalma kien ħalef il-missiriethom u ħadd mill-edewa tagħhom kollha ma waqaf qudiemhom. Il-mulej reħilhom f'idejhom l-edewa tagħhom kollha. Ma baqa' xejn mill-wedi ta' ġid li l-mulej għamel lil dar Iżrael li ma seħħx. Kollox sar. Affermazzjoni qawwija illi l-wedi antiki li Alla kien ta' lill-patriarki issa seħħew. Issa seħħew. U dik hija jiena m'għandix dubju il-tema ewlenija tal-patt, tal-ktieb kollu. Illi Alla huwa affidabbli. Alla il-weda tiegħu ma jibdilix, ma jinsiex, huwa emien għal kelmtu. Emien forsi kelma ma tantx nużawha llum ġurnata. Imma ġej minn ammen. U niftakru li f'Iżajija Alla jiddeskrivi lil nnifsu bħala Alla tal-ammen, Alla tal-hekk ikun. Ġifieri jekk meta Alla jagħtina weda, dik il-weda nistgħu nimbnew fuqha il għaliex ebda rifnu u ebda minaċċa ma tista' taqlana minn fuqha. Alla ta' bilħaq il-promessi jew il-wedi tiegħu iwettaqhom skont l-orarju tiegħu. Mhux meta ngħidulu aħna, skont meta hu jidhirlu l-aħjar għaliex Alla huwa sovran ukoll. Naraw ukoll fil-ktieb ta' Ġoswe isa leitmotiv, isa xi ħaġa li niltaqgħu magħha regolarment. It-tmexxija divina Alla innifsu imexxi lill-poplu tiegħu. Issa il-ktieb jiftaħ attwalment billi Alla jaħtar il-Ġoswe bħala il-kap kmandant tal-poplu tiegħu. Però kull darba naraw illi attwalment għalkemm Ġoswe huwa il-protagonista uman, huwa l-eroj uman, fil-vera sens tal-kelma huwa Alla li qiegħed jiddiriġi l-avvenimenti u s-suċċessi kollha tagħhom. Dak il-każ l-episodju kurjuż ħafna. Meta ħanqarawlkom u ġara x'in Ġoswe kien ħdejn Ġeriko, ġifieri għadhom pratikament ħajibdew il-konkwista tal-art biex jibdew jieħdu dan it-territorju taħt idejhom. Illi Ġoswe refa' għajnejh u ħares u wara. Kien hemm raġel wieqaf biswitu, bis-sejf tiegħu mislut fidu. U Ġoswe resaq għalih u qallu inti wieħed minna jew wieħed mill-edewwa tagħna. U dak wieġeb le, iżda bħala kap tal-eżerċitu tal-mulej ġejt issa. U Ġoswe waqal wiċċu fl-art u taħqima u qallu xi jgħid sidi lil qaddej tiegħu kien qara fil-dinja teofanija dera tal-mulej, derlu il-mulej biex jassiguraħ li hu jinsab miegħu u li hu personalment se jmexxi il-poplu tiegħu Iżrael. U l-kap tal-eżerċitu tal-mulej qal lil Ġoswe neħk is-sandli minn riġlejk għax il-post fejn int qiegħed huwa art qaddisa u Ġoswe għamel hekk. Ġoswe huwa ta' bilħaq il-mexxej, però mexxej ubbidjenti għal Alla illi ħatru. Ġoswe huwa ppreżentat bħala serv jew bħala qaddej fidil tal-Alla. Huwa fidil illi wassal ir-rieda tal-Alla lill-poplu u mexxih skont il-volontà tiegħu. Frattant is-suċċess ta' Iżrael illi irnexxielhom jieħdu l-art jiddependi fuq l-ubbidjenza kollettiva, ubbidjenza sħiħa tagħhom. Niftakru l-każ traġiku meta Akan ma bdiex
il-kman talla. Tieħdu xejn bil-belt ta' Jericho, issa li rbaħtuha. U seraq dawn l-oġġetti u ġab diżastru fuq Iżrael kollu. Forsi ma nifhmuhiex din kif bħala kongregazzjoni wieħed minna li jkun jgħix fid-dnubju fil-kompromess kapaċi itellef il-barka lil-ħutu l-oħra. Għaliex? Għax hemm ċerta solidarjetà fil-Knisja u fil-poplu talla. Solidarjetà li aħna qegħdin il-koll flimkien. Alla jinqeda bil-mexxejja. M'hemmx dubju, imma il-mexxejja jeħtieġ iserħu kompletament fuq il-mulej. Mhux fuq l-erf tagħhom, mhux fuq l-abilità tagħhom, imma fuq il-mulej. Dan huwa il-pedament għal kull prosperità jew suċċess. Kemm bħala Knisja, kemm bħala familji tagħna, kemm personalment trid ikollok suċċess, mhux suċċess kif tiddeskrivih id-dinja, suċċess kif jevalwa Alla. Obdieħ. Fl-ewwel kapitlu Ġoswe għadu frisk bla esperjenza fit-tmexxija u Alla x'jgħidlu. Jgħidlu hekk ara, biss tagħmel il-ħila u la tibża xejn biex tagħmel skont il-liġi kollha li Mosel għaddej tiegħi tak la ddurx minna la lejn il-lemin u laqas lejn xelluk biex ikollok ir-risq kull fejn tmur. Biex ikollok suċċess tagħmilx kompromessi mal-kelma tagħha, tgħidx dil-part ħanobdija u dil-part ħantraskura. Dik liġi għalina għal prosperità tagħna, tal-ktib tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok qed jgħidlu Alla. Tinsiex il-Bibja. Dak iż-żmien kellhom biss l-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Dik kienet il-Bibja tagħhom. Okay? Dak-ktib tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok. Iżda aħseb fuq u naru lejl, jew aħjar immedita fuq u naru lejl. Irrifletti fuq il-liġi tal-Alla, kif ħat applika għal ħajtek biex tagħmel skont kull ma miktub fih għax imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-risq. Dik hija biex ngħidlek ir-riċetta li Alla tagħna. Trid ikollok ir-risq fuq il-post tax-xogħol, fil-familja, fil-karriera tiegħek, imxi skont il-liġi tiegħi. Apparentament, kultant naħsbu li jekk aħna ħanobduh il-Alla ħanaqgħu lura. Fir-realtà dak huwa s-suċċess veru. Suċċess illi jekk aħna nemnuh il-Alla, jekk aħna nafdawh, tajjeb, dik il-fidi tagħna hija fidi ubbidjenti. Il-fidi vera hija fidi li twassal għal azzjoni ubbidjenti. Jekk nġibu qudiemna kif il-Ġeriko din il-belt fortifikata. Il-ħadd ma seta' għalija. Kif elbuha? Il-għaliex elbuha għax imxew bil-fidi. Fidi għalilhom duru magħha kull ġurnata 6 ijiem. Fis-7 ijiem duru 7 darbiet magħha. Imbagħad għajtu u jien nagħtilkom f'idejkom. Is-swart flok ma waqgħu il-ġewwa waqgħu il-barra biex Alla juri li dan huwa emili. Huma kemm daħlu u ħadu il-belt. Fil-ktib tal-Ebrej naqraw bil-fidi il-ħitan ta' Ġeriko waqgħu wara li kienu ċirkondati għal 7 ijiem. Nindunaw illi il-fidi tagħna jekk Alla tagħna ordni tajjeb, il-fidi tagħna twassalna għall-azzjoni. Dejjem hekk taħdem, dejjem hekk. Giovanni Calvino jgħidilna Ġoswe, il-ktib ta' Ġoswe ġifieri, jgħallimna li l-vittorja mhijiex mirbuħa bis-saħħa jew strateġija umana, iżda bir-rieda tal-Alla u l-preżenza kontinwa tiegħu ma' niesu. Dan huwa faraġ kbir li Alla qed iwiedna il-preżenza tiegħu. Ġesu qabel ma tala lura fis-smewwiet qalilna, jiena dejjem magħkom sa tmiem iż-żmien. U kieku mhux hekk, allura m'hemmx tama għalin u x'vera. Hemm tema oħra illi hija prominenti ħafna, ma tistax timmissja fil-ktib ta' Ġoswe. L-art ta' Iżrael hija mogħtija lilhom bħala qotja u wirt. Tiskanta fi ktib wieħed l-art tissemma kważi 90 darba. 90 l-art. U anke fil-Patt il-Qadim kollu kemm hu, l-art hija prominenti. Alla jkeċċihom mill-art, Alla jagħtihom l-art. Għax l-art hija
deskritta bħala qotja mingħand Alla. Issa l-art ta' Izrael aħna fuqha bħala l-art imweda, il għaliex Alla weda lill-Abraham, l-art imqazza, Izrael, il-Palestina, ġifieri l-art tal-Filistin, dik li se Palestina, l-art tal-Filistin. Il-Kanan, ġifieri l-art tal-Kananin, wieħed mill-ġnus illi kien hemm ħafna ġnus jagħmru f'din il-biċċa art. L-art tal-ħalib u l-għasel maħabba li kienet art fertili, infatti hija parti dak aħna ngħidulu il-crescent fertili, biċċa art isa nofs qamar hekk, Iżrael tibqa' sejra hekk, li hija fertila ħafna. U Alla tom art illi hija għamiela, art tal-ħalib u l-għasel. U art ukoll li hija strateġika ħafna jekk tara fuq il-mappa tad-dinja, Iżrael qiegħda bejn 3 kontinenti, bejn l-Ewropa, l-Asja u l-Afrika. Ħaġa tal-għaġeb. Dik art li hija sinifikanti, art li tirrappreżenta il-barka tal-Alla, il-provdiment tiegħu u l-preżenza tiegħu. Però xi ħaġa waħda hija ċerta. Iżrael ma kisibx titolu jew id-dritt għalija minħabba tjubitu. Minħabba x'huma kienu aħjar mill-popli l-oħra. Alla tajjilhom skont il-grazzja tiegħu, skont il-weda tiegħu li huwa kien ta' lill-antenati tagħhom. U infatti Alla għalilhom ħan nagħtikom l-art, obduni jekk ma tobdunix. L-art tobżoqkom il-barra u hekk ġara. Bħalma Alla eret il-dawk il-ġnus, l-Amurin, il-Kittin, Perizzin, Ħiwin, diversi. Tajjeb? Hekk ukoll meta Iżrael nesa lill-Alla tiegħu l-art besqithom il-barra. Infatti Mosè fi żmienu fżomm lil Lut u għalilhom minn qabel kien għad fadal ħafna snin qabel seħda l-kliem. Imma għarux għalilhom fid-Deuteronomju 9. La tgħidx f'qalbek wara li l-mulej jkun keċċihom minn quddiemek minħabba s-sewwa tiegħi l-mulej daħħalni biex nieħu dill-art. Għax ħtija tal-ħażen ta' dawn il-ġnus il-mulej ikeċċihom minn quddiemek. Mhux minħabba s-sewwa tiegħek, jew minħabba s-safa ta' qalbek sejjer tieħu arthom. Iżda ħtija tal-ħażen ta' dal-ġnus li l-mulej Alla tiegħek se jkeċċihom quddiemek u biex iwettaq il-kelma għal darb'oħra il-weda. Iwettaq il-kelma li l-mulej ħalef il-missirietek l-Abraham, Iżak u Ġakob. Kun għaf mela li l-mulej Alla tiegħek mhux se jagħtik dil-art tajba biex tkun tiegħek minħabba lejxin ġust tiegħek. Mhux għalhekk. Għaliex intom poplu ta' rasu jibsa. Frattant Alla ħabb il-dawn nies u ried illi iberkom. Il-ktieb ta' Ġoswe mhuwiex sempliċement l-istorja dwar Iżrael illi ippossessa jew taħt idejh l-art tal-Kanan. Hija storja dwar kif Alla jżomm il-wedi pattwali tiegħu, wedi li tihom f'patt. Alla għamel patt ma' Abraham u dak il-patt solenni ma jinkisirx. Ja l-istorja tal-patt li stabbilixxi poplu imsejjaħ biex jgħix taħt il-gvern tal-Alla. U dik hija propjament il-sitwazzjoni tagħna llum il-ġurnata. Aħna nies imsejħin mid-dinja biex ngħixu taħt il-gvern jew it-tmexxija ta' Alla. Alla ħatar sultan fuqna. Tas-sultan huwa Ġesu. U aħna rridu narfu, rridu nirrikonoxxuh u narfu ngħixu taħt il-gvern tiegħu. Xi ħaġa li hija skandlu għal min jaqra l-Bibbja forsi l-ewwel darba. Hija kif Alla jikkmanda lill-Iżrael biex jeqirdu lil dawn il-ġnus kollha, jeqirduhom. Isu olokawstu sħiħ. Xi ħaġa xokkanti meta tismagħha l-ewwel darba. Naħseb xi ħaġa għar minnha hija d-dilluvju fi żmien Noè. Ma din hija t-tieni ħaġa skandaluża illi naqraw dwar fl-Iskrittura. Kif il-konkwista tal-Kanan, il-Lut, xi dritt kellhom jitlu f'art
اللي kien hemm nies jgħixu fiha diversi ġnus, ġnus żgħar, però Alla qalilhom itlu oqtluhom u ħudu arthom. Nifhmuha din? Nifhmuha biss jekk narfu illi Alla l-ribelli tiegħu għandu id-dritt li jaqridhom. U aħna bħala l-Knisja ta' Ġesu Kristu mill-antik drajna ngħidu Ġesu għad jerġa' jiġi biex jippremja t-tajbin biss u jikkastiga ħżiena. U għandna stampa grafika minn qabel kif Alla ċertament bħalma fżana il-ħlas tad-dnub hija l-mewt. U allura Alla jinqeda bil-poplu tiegħu stess biex jaqridhom il-dawl ġnus. Kien ilu jissapportihom kemm taħsbu? 400 sena. 400 sena kien ilu jittollerhom. Infatti l-Abram darba qallu Alla, qallu lil-nislek se nagħti dill-art, imma mhux għalissa, għax id-dnub tal-Ammurin għadu mhux komplut. Alla jinqeda bil-poplu tiegħu biex iġib retribuzzjoni jew kastik xieraq u ġust fuq dawn nies pagani, nies ixxellerati, nies li kienu faħxin. Biżżejjed nżemmilkom illi kienu joqtlu trabi tagħhom sakrifiċċji lill-allat tagħhom. L-aru każijiet li kienu jagħmlu u ta' tkaxkix. U Alla eventwalment ried illi juża lill-Iżrael biex ikun strument tal-ġudizzju tiegħu. Alla seta' eridhom billi bagħat il-pesta fosthom u kienu jmutu xorta waħda. Jew forsi b'invażjoni ta' xi armata tal-Eġizzjani. Jew forsi b'xi aks. U ma jkollhomx jieklu jmutu. Vera? Alla oġbu juża lill-Iżrael biex jgħallem lezzjoni lill-Iżrael stess. Araw il-gravità tad-dnub. Araw id-dnub fiex iwassal. Id-dnub iwassal għal-mewt. U allura din hija l-ispjegazzjoni fil-qosor għala dawn il-ġnus soffrew din il-disfatta fl-aħħar mill-aħħar. Da kollu jisvela l-qdusija u l-ġustizzja t'Alla. Il-ġustizzja t'Alla. Dawn il-ġnus mietu bil-rebħiet militari fuqhom, mietu bis-sejf ġifieri, però Bibja ta' fżana illi qar minn hekk hemm infern. Hemm infern għal dawk illi jibqgħu sal-aħħar ribellużi u ostinati kontra il-ħniena t'Alla offruta lilhom fi Kristu Ġesu ibnu. Alla jittollera, Alla jdum jissapporti, però finalment iva. Finalment il-kastik tiegħu jaqa' inevitabilment. Il-ktieb allura joffri paradoss. Fil-waqt li huwa mimli gwerrar, jkollu taqrah hemm ħafna gwerer u taqbit militari. U mimli ġudizzju wkoll, per fl-aħħar mill-aħħar il-ktieb huwa storja tal-ħniena u l-fedeltà t'Alla illi jwettaq il-wedi tiegħu. Matthew Henry, il-famuż kommentatur tal-Bibja, jgħidilna il-ktieb ta' Ġosue jurina illi il-wedi t'Alla huma ċerti. Il-qawwa tiegħu hija kbira u l-ġustizzja tiegħu hija imparzjali. Jiġifieri, jekk ħaqqek il-kastik, Alla jagħtik dak il-kastik. Il-ġudizzja tiegħu huma imparzjali. Hija storja ta' fidi premjata u d-dnub ikkastigat. Hija storja ta' fidi premjata u d-dnub ikkastigat. Xi ħaġa wkoll interessantissima li nsibu fil-ktieb ta' Ġosue hija illi Alla qisu jagħtina ħjiel minn qabel illi għalkemm sa dakinhar kien qed jittratta ma' poplu Iżraelita, poplu wieħed, in-nisel ta' Abraham ġifieri. Eventwalment Alla kellu jinkludi anke lilna l-ġentili minn diversi popli tad-dinja. Għalhekk hemm l-istorja ta' Rahab. Rahab li kienet tgħix f'Ġeriko
prostituta illi meta marru dawn iż-żewġ spiji ħbietom. Għaliex qalet jiena smajt illi Alla tagħkom u Alla l-veru, Alla li ħeliskom mill-Eġittu kienet taf l-istorja kollha, u allura qaltilhom appellatilhom uruni ħliena lili u l-familja tiegħi. Meta titlu u naf li Alla ħajtikom dil-art, ifrankaw li taqtlunix la lili u laqqas il-missi u l-ommi u l-ħuti. U difatti jekk għamlu. Kien hemm ftehim illi torbot biċċa drab mit-tieqa taħħa l-barra il-dar taħħa kienet fuq is-swar tal-belt. Meta l-lutraw mbagħad marru ħelsuha u baqgħet tgħix fosthom. Din l-istorja kurjuża turina illi anke l-ar nies kapaċi jkunu inklużi fost il-poplu tal-Alla. Tajċa xi bniedem ħażin għandi passat, Rahab kienet prostituta. U hija inkluża sorprendentament fl-arblu tar-razza ta' Ġesu. Jiġifieri Ġesu twielet mill-linja tar-Rahab. Aqqas temmen. Aqqas temmen. Mara ta' fidi. Kella passat ikraħ, kienet pagana, pero kif jgħidilna l-litra lill-Lut, bil-fidi Rahab il-prostituta, ma ntilfitx ma dawk li ma bdewx billi laqat l-ispjuni bisliem. Anke ġadbu fl-ittra tiegħu. Ifakkarna jew isemmija bħala eżempju ta' fidi li taħdem bil-imħabba. Fidi li hija operattiva. Mhux fidi ta' diskors, imma fidi li twaslek għal azzjoni. Isimgħu ġadbu 2 vers 25. Bl-istess mod ukoll Rahab il-prostituta mhux propri kienet ġustifikata meta laqat għandha l-messaġġiera u bagħtithom minn triq oħra. Jiġifieri li kieku Rahab qaltilhom jiena naf li Jaħwe Alla tagħkom u Alla l-veru. U waqfet hemmhekk. Imma xtaqet li tingħaqad magħhom għaliex il-fidi tagħha mexxieta biex tieħu dik il-deċiżjoni. U il-fatt li kienet aċċettata fost il-poplu tal-Alla tantiċipa l-universalità tal-salvazzjoni fi Kristu. Is-salvazzjoni hija offruta l kulħadd, għal Kristu għalilna morru għand il-ġnus kollha. U x'għandu l-Evanġelu kull maħluq. L-ar nies jistgħu jiġu salvati. Ixin ir-razza tagħhom, il-ġeneru tagħhom, id-dnubiet moddija tagħhom. Il-ħija tal-Alla joffru tal-kulħadd. Xi ħaġa oħra li naraw fil-ktieb ta' Ġoswe. Kemm il-darba tissemma l-arka tal-patt, din il-kaxxetta tal-linja miksja bid-deb fija kien hemm il-ġarra bil-manna, il-bastun ta' Arun, l-10 kmandamenti. Simbolika tal-preżenza ta' Alla u speċifikament ta' Kristu. L-arka hija prominenti kemm meta ġew biex jaqsmu xmara Ġordan. Alla qal il-Leviti qabdu l-arka, inżlu biha, malli saqajhom messew mal-ilma ta' xmara, ix-xmara waqfet. Huma marru fin-nofs ta' xmara bl-arka fuq spallejhom, il-poplu qasam, meta qasam il-poplu kollu, l-arka telet lejn naħa l-oħra u l-ilma ġebed għaddej. Il-preżenza ta' Kristu biex nitlu fl-art tal-barka. Imma wkoll l-arka hija prominenti ħafna meta ġew biex jattakkaw lil Ġeriko. Ir-rebħa fl-art hija wkoll permezz tal-arka. Alla qalilhom duru bl-arka darba kuljum. L-arka il-preżenza ta' Alla biex jagħti ir-rebħa lil poplu tiegħu. Mhux bil-ħila tagħna, mhux bis-sejf jew bix-xabla tagħna. Kif rajna l-erba li għaddew, kunu fortifikati fis-sit u fis-saħħa potenti tiegħu. Mhix tagħna. Mhix tagħna. Mela, rridu niddependu fuq il-mulej aktarx milli fuq saħħitna jew il-qawwa tagħna nfusna. Tema oħra li toħroġ sabiħ f'dan il-ktieb ta' Ġoswe hija kemm il-darba
nisimgħu sejħa għal qima esklusiva, ġifieri Alla jiddomanda li nqimu lilu waħdu u naħarbu niskansaw l-idolatrija. Il-ktieb jenfasizza l-importanza tal-lealtà tagħna li Alla, li nkunu leali lejh, nintrabtu miegħu. Dit-twissija solenni kontra l-idolatrija li nħadnu Allat oħra u l-Allat li nħadnu aħna llum fis-seklu 21 mhux li nonqxu xi statwa u ninżdu għal kubtejn qudiema ta'. L-Allat oħra hija l-periklu gravi li l-Alla mpenġuh kif jaqbel lilna f'moħħna aktarx milli kif jgħidilna illi hu. Alla ħjur, Alla tal-biża', Alla li jiddomanda u bid-dritt jiddomanda l-obbedjenza sħiħa tagħna. Kif kellimhom Ġoswe fix-Xuħitu, issa ma' ħal darb'oħra. Issa għalhekk ibżgħu mill-mulej u għaqdu lilu bis-sinċerità u l-fedeltà. Warbu l-Allat li missirietkom edew min-naħa l-oħra tax-xmara u fl-Eġittu u waqdu lill-mulej. Ġoswe kien jaf li fost in-nies kien hemm nies li kellhom l-idoli tagħhom, allhom warbuhom, neħħuhom minn ħajjitkom u waqdu lill-mulej. U jekk jidrilkom li huwa ħażin taqdu lill-mulej, għażlu intom illum. U din hija l-isfida li Alla jindirizza lil kull waħda minna. Irridu nażlu lil min ħanaqtu. Minn ġimgħa l-oħra, minn ġurnata l-oħra, lil min qed taqdi. Lil min konxjament qed taqdi. Għażlu intom illum lil min tridu taqdu. Lill-Allat li qdew missirietkom min-naħa l-oħra tax-xmara jew l-Allat tal-amurin li intom qegħdin fartom. Iżda ngħid għalija u għal dari aħna se naqdu lill-mulej. Din hija l-affermazzjoni favorita tiegħi naħseb kien għamil ktieb kollu. Ngħid għalija u għal dari aħna se naqdu lill-mulej. Jalla kull Kristjan ikun kapaċi jgħid illi m'hemmx dubju, m'hemmx skużi, ngħid għalija u għal dari aħna se naqdu lill-mulej. Ekku tem oħra illi nixtieq impoġġi quddiem għajnejkom għal min jaqra dal-ktieb hija l-importanza li niftakru fl-emejjel divini favur tagħna. Alla għamel meravilji favur tagħna qegħdin niftakruhom. Irridu nixprunaw li nfusna biex ma ninsewx u nsiru ingrati. Roddu ħajl il-mulej għaliex għax l-imħabba fidila tiegħu tibqa' għaldejja. Dik l-imħabba li tissarraf f'elf qatt favorevoli talla lejna, prinċipalment illi tagħna lill-Ibnu stess fuq is-salib. Kif nistgħu ninsew il-grazzja talla favur tagħna. Għalhekk Ġesu jgħidilna illi għandna sikwit naqsmu l-ħobs flimkien u nixorbu mill-istess tazza. Għax kull meta tagħmlu dan tħabbru l-mewt tal-mulej sakemm jerġa' jiġi ma nistgħux naffordjaw illi dik il-fidwa ċentrali li ħadem għalina Kristu fuq il-Golgota li ninsewa. Jekk ninsewa, nibdew nsiru ingrati. Nibdew naqgħu lura, nibdew nirrigressaw flok ma ngħaddu l-qudiem, nibdew nikkakmaw. Irridu nkunu nies rikonoxxenti, nies illi insaħħu l-fidi tagħna u nkunu nkoraġġuti għall-ubbidjenza fil-futur. Fil-ktieb hemm kemm il-okkażjoni fejn in-nies bnew monumenti. Aħna bħala poplu Malti għandna l-monumenti tagħna. Tmur il-Furjana tara dak l-obeliska biż-żewġ fjammi jixelu, tajjeb, ma stax tgħaddim qudiemu minn ma tiftakar fil-vittmi tal-gwerra illi nies illi sofra u mietu biex aħna nibqgħu nazzjonalina. Vera? Jew hemm il-monument ta' Malta Indipendenza. Hemm appuntu il-Furjana wkoll. Jew hemm il-monument tal-Jum il-Ħelsien f'Bormla. Vera? Hemm il-monument tas-6 Ġunju li l-kol kemm aħna nafu x'ġara dakinhar, nispera. Dan monumenti iservuna biex inkunu rikonoxxenti
Aħna ma twelidniex il-bieraħ. Hemm storja warajna. Hemm storja ta' nies li stinkaw, ħadmu appuntu biex aħna ngawdu l-ħajja li għandna illum ġurnata. U l-istess ħaġa fil-ktieb ta' Ġoswe. Dawk il-monumenti li bnewhom appuntu il għaliex għarfu l-importanza illi niftakru l-ġrajja tagħna, niftakru minu Alla tagħna. Appuntu tema oħra hija t-tiġdid tal-patt. Issa ilna ħafna nisimgħu dwar il-patt ta' Alla magħna. Din it-tazza hija il-patt il-ġdid f'demmi. Għamlu dan kull darba li tixorbuha b'tifkira tiegħi. Vera? Aħna nies illi ninsabu f'patt, ninsabu f'lega, f'rabta solenni malla illi ma naffordjawx illi aħna ninsewa. U allura il-ktieb appuntu jikkonkludu b'din iċ-ċerimonja sempliċi iva fejn Ġoswe rrakkontalhom l-istorja kollha tagħhom mill-bidunet minn Abraham. U għalilhom l-istorja antika tagħhom biex issa jinsabu propjament huma il-ġenerazzjoni li qegħdin igawdu il-barka suprema tagħna filli daħħalhom fl-art illi tnixxi il-ħalib u l-għasel. Il-ktieb, u dan huwa l-aħħar ħsieb tiegħi, il-ktieb ukoll isemmi ħafna il-mistrieħ, Alla tom il-mistrieħ kull darba. Alla tom il-mistrieħ fl-art. Wara li iggwerraw u iġġieldu kontra tal-ġnus u elbuhom u ħadu artom issetiljaw fil-pajjiż. Alla serraħhom mit-taħbit tagħhom. Il-mulej tom is-serħan minn kull imkien. Kollox bħalma ħalef il-missirjietom. Però kif inkomplu naqraw imbagħad fil-ktieb tal-imħalfin u x'ġara wara, ma kienx sliem komplut u laqqas perfett. Għaliex? Għaliex dak is-sliem illi naqraw dwar fil-ktieb ta' Ġoswe juri sliem aħjar jew mistrieħ aħjar illi Ġesu nnifsu kellu jagħtina. Meta qal ejjew għandi intom il-koll intom imtaqlin u mobbijin u jien inserraħkom, jien nagħtikom il-mistrieħ. Dak li ġara f'din l-istorja ta' Ġoswe illi min nies nomadi jiġru fid-deżert mingħajr dar u mingħajr art, issa għandhom l-artom, għandhom djarhom, is-setiljati fil-pajjiż u kellhom sliem. Però dak is-sliem qed juri xi ħaġa aħjar, is-sliem il-mistrieħ illi kellu iġibilna Ġesu Kristu. Littra lil-Lut tispjega propjament dwar dan. Meta f'kapitlu 4 vers 8 jgħidilna għax kieku Ġoswe tom il-mistrieħ, Alla ma kienx jitkellem wara fuq jum ieħor, għalhekk baqa' l-mistrieħ tas-Sibt għall-poplu tal-Alla. Għalina fadal il-mistrieħ tas-Sibt. Ħaġa li qegħdin inħarsu quddiem għalija għax min daħal fil-mistrieħ tal-Alla strieħ wkoll mix-xogħol tiegħu. Bħalma strieħ Alla minn tiegħu. Ħanaħdmu mela biex nitlu f'dak il-mistrieħ biex ħadd ma jaqa' fuq l-istess eżempju ta' diżubbidjenza. Kif nitlu fil-mistrieħ tal-Alla? Billi nirrikorru għand Ġesu. Fih insibu il-mistrieħ spiritwali tagħna. Studjuż tal-Bibja J.K. Beale jgħid hekk. Il-ktieb ta' Ġoswe jesebixxi it-tema tal-gwerra qaddisa tal-Alla kontra l-ħażen u l-fedeltà tiegħu biex jagħti l-mistrieħ lin-niesu. Mistrieħ li finalment jipponta lejn Kristu jgħidilna. Meta narfuha dil ħaġa, qalbna timtela bil-għena, timtela bil-ferħ għax nafu iva. Ġrajja antika u tajt x'għandna x'naqsmu magħha, ħafna għandna x'naqsmu magħha. Għax dik kienet dell tal-ħwejjeġ superjuri li kellhom jidhru fi Kristu Ġesu. U snin ta' Ippona, infatti jgħid Ġoswe li jismu jissinifika Ġesu, ta' fuq di. Ġoswe, Jesus, Ġesu, Jexua, Jesus bil-Grik. U ma kollha l-istess isem. Kollha l-istess isem. Ġoswe u Ġesu ma l-istess. Tajjeb? Allora, u jgħid Ġoswe li ismu jissinifika Ġesu, jagħtina toma minn qabel
tas-Salvatur li mexxina u jdaħħalna fl-art imwiegħda il-vera, il-vera, is-saltna eterna tal-Alla. Ġoswe daħħalhom fil-Kanan u kellhom mistrieħ relattiv. Ma Ġesu jdaħħalna f'art aħjar, fis-saltna smewwitija, fis-saltna eterna tiegħu. Amen. Amen.